Nicolas Farrugia ta' 31 sena minħal qormi tressa il-qort il-ħadd filgħodu l-għada li ġie arrestat fil-Marsa brabta ma' traffikar ta' droga. Il-prosekuzzjoni mexxija mill-ispettur Jonathan Patch xliet li l-imputat possess ta' droga eroina u kokaina li allegatament instabu f'ċirkostanzi li juru li ma kinux għall-użu esklusiv tiegħu. U ġie akkużat ukoll li kiser sentenzi tal-qorti u kundizzjonijiet tal-ħelsin mill-arrest li kien ingħata snin ilu fuq każ ieħor. L-imputat wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġuba kontrih u l-qorti ċaħdet it-talba l-ħelsin mill-arrest. L-akkużat kien arrestat kmien is-sibt filgħodu fil-Marsa wara li fil-vettura tiegħu instabu numru konsiderevoli ta' pakketti bidroga lesti biex jinbijaw kif ukoll 3 mobiles. Il-pulizija fittxew ukoll f'residenza li għandu f'Ħalluqa fejn instabu madwar 2 kilogrammi sustanza suspettata eroina u madwar 9 kilogramma ieħor aktar kokaina b'valur fis-suq ta' madwar 130,000 euro. Ruth Camilleri ta' 38 sena mill-Mosta ngħatat sentenza sospiża u multa wara li fil-qorti ammettiet li għeddet u ħebbet għall-pulizija waqt li kienet fis-sakra. Il-każ seħħ il-ġimgħa fil-Belt meta l-mara għeddet 4 uffiċjali tal-pulizija u ħebbet għal surġent mara b'din tal-aħħar ġarbet ġrieħi ħfief. L-imputata ġiet mixlija wkoll li ma bdietx l-ordnijiet tal-pulizija li kisret il-paċi pubblika li kienet fis-sakra u li wettqet ħsara f'karozza tal-pulizija. Fil-qorti ġie notat li l-mara kienet f'bar sikret u ma rriditx tmur id-dar meta seħħ l-inċident. Wara li ammettiet l-akkużi miġjuba kontrija, il-mara ġiet ikkundannata sena ħabs sospiża l 3 snin u multata 4,000 euro.